dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Primetime Preview qed jiġi mossal lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. Colliers Greek yogurt. Fil-ħajbda s-sajf, fil-fdaqqa waħda dal-waqt tibda l-iskola. Ma nafx intom, pero meta nidħol f'ħanut li jbeħ il-pitazzi, l-absijiet, kodba, ir-riħa vera tqabbadni nostalġija ta' tfuliti f'dan iż-żmien tas-sena. Ommi dejjem kienet tibatni bil-lista ta' xirrid nixtri biex nipprepara s-sena skolastika. Però ovvjament kont immur lura d-dar b'ħafna iktar affarijiet milli kien ikolli fuq il-lista. Il-Malti jgħid xita f'Settembru meraq f'Novembru. Dan ifisser li naqra xita tajba fix-xahar ta' Settembru titqis bħala mitqlu deb għal frott li mbagħad ikollna f'Novembru. Ovvjament f'dawn l-aħħar snin naqra xita tajba f'Settembru batejna biex kienet magħna. Però ovvjament dejjem nisperaw fit-tajjeb u nisperaw li l-istaġun ta' Settembru jġibilna xi ftit xita biex inkunu nistgħu ngawdu frott tajjeb f'Novembru. Immorru niskopru iktar bajjiet ħalli ngawdu l-aħħar ftit ġranet tas-sajf f'bajjiet kemm xejn mhux tas-soltu, forsi fejn qatt ma mortu jew ilkom ma tmorru. Tlaqna. Inkomplu niskopru iktar bajjiet fl-imkien, inkomplu nesploraw. Illum ħanaqbdu triq lejn in-naħa t'isfel ta' Malta. Ħanaqbad it-triq lejn iż-Żurri u l-Rendi. Illum ħammorru fl-akwati tal-Mitqub. Għal din il-bajja prepara beritta u fl-ixkun ilma fidejk, għax għandek naqra mixja mhux ħażin għaliha. It-tluq huwa minn ħaġar qim, it-tempji preistoriċi uniċi li għandna fil-Gżejjer Maltin. Meta tieqaf u tħares lejn dawn it-tempji, faċli teqpa' bla kliem. Dawn it-tempji li ilhom jeżistu minn eluf ta' snin qabel Kristu huma eżempju impressjonanti ta' arkitettura neolitika u joffru għarfien prezzjuż dwar il-ħajja u l-imħabba tal-poplu preistoriku. Ħaġar qim tinkludi diversi strutturi megalitiċi, inkluż tempju ċentrali u kamra ambjentali. L-imnajdra huwa kumpless ta' 3 tempji konnessi permezz ta' passaġġi. It-tempji kollha jippreżentaw blokok imġarfa b'mod dettaljat, altari u statwi li juru l-ħiliet rimarkabbli u l-prattiċi spiritwali. Illum dawn jibqgħu bħala eżempju eċċezzjonali u wirt storiku imprezzabbli ta' pajjiżna. La darba tibda l-mixja mill-ewwel ħassib ruħek fuq l-irdum. Inti u niżel għall-bajja tal-lum tista' tammira wkoll veduti sbieħ tal-gżira ta' Filfla. Fil-mixja ħatiltaqgħu wkoll mat-Torri tal-Ħamrija li nbena fis-sena 1659 bħala wieħed minn 12 torri mill-proġett ta' torrijiet ta' Deredina. Kif tasal ħdejn il-lapita tal-Gvernatur Sir Walter Congreve, ibda niżla mal-irdum. Biftit attenzjoni jirnexxilek issib passaġġi li joħduk l-isfel, passaġġi li joffru sfida u għandek bżonn ftit stamina biex tinżilhom, però mhumiex impossibbli. Il-passaġġi iwasluk għall-bajja tal-Mitqub. L-ispiss hija minsija u forsi għalhekk hija ferm speċjali. Il-bajja hija pjuttost żgħira, però huwa post perfett jekk trid tgawdi għawma tajba il-bot mill-folol kbar tan-nies. Meta tkun fil-bajja tal-Mitqub tirrealizza kemm l-ibħra tagħna u l-kurrenti qed iġorru plastik mill-bot. Skart li ċertament ma ntremix hawn, però l-kurrent spiċċa ġar kollox hawnhekk f'din il-bajja pittoreska. Meta tinżel fl-ilma, apparti milli tifriska wara dik il-mixja, tkun ukoll kapaċi tammira veduti spettakolari tal-irdumijiet. Però fuq kollox tkun kapaċi wkoll tammira l-kuluri uniċi tal-baħar li issib f'dawn l-akwati. Fis-sajf m'hemm xejn nisbaħ milli tqatta' ħin ħdejn il-baħar jew fil-baħar u aħna flimkien ma' Fjordi Vita hekk irridu narawkom. Ibatulna ritratt tagħkom ħdejn il-baħar, fil-baħar jew taħt l-umbrella.
waħedkom jew f'kumpanija. U dak ir-ritratt li tibatunna grazzi għal Fjord de Vita jista' joħroġkom rebbieħa. Ibatuli r-ritratti tagħkom permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook u imbonnici.tv. Qed nistennew ir-ritratti tagħkom. Fil-bajja sabiħa ta' Bir Zebbuġa ġiet fit-tmiema l-5 edizzjoni tal-kampanja Saving Our Blue. Din l-attività kienet immirata għall-familja kollha. Logħba tfal, attivitajiet sportivi, kif ukoll numru ta' stands edukattivi sabiex il-pubbliku ikun jista' jikseb aktar għarfien dwar l-ambjent marittimu. U iktar kif jista' wieħed jaġixxi biex nipproteġu u nippreservaw l-ambjent marittimu għal ġenerazzjonijiet li ġejjin. F'Saving Our Blue ta' din is-sena nidejna esperjenza ta' realtà virtwali, proġett li lan tiegħu u li jipprovdi esperjenza unika lil pubbliku fejn turi sbuħija ta' żoni protetti marittimi, magħrufin bħala Marine Protected Areas. Għal ġenerazzjoni żgħira bħala parti mill-kampanja Saving Our Blue hemm ukoll proġett ta' web app, logħob interattiv, immirat għal ġenerazzjoni iżgħar. Lan ta' dawn il-logħob u li titqajjem aktar kuxjenza dwar il-ħsara fuq il-ħlejjaq marittimi ikkawżati minn skart mormi bla doċċ, speċjalment minn dak l-iskart li jiġi ġenerat mill-plastik li jintuża darba biss. Wieħed jista' jaċċessa dawn il-logħob minn fuq is-sit savingourblue.gov.mt fejn l-iskopu li min qiegħed jilab jitgħallem kif għandu jissepara l-iskart u jipproteġi l-ambjent ta' madwarna. Ma stax jonqos li waqt l-edizzjoni ta' din is-sena ta' Saving Our Blue ħadna l-okkażjoni biex inkomplu nqajmu kuxjenza dwar il-plastik li jintuża darba biss. Kif ukoll nippromuovu attivitajiet fil-ħajja ta' kuljum li huma iktar sostenibbli. Bħal eżempju, ma tużax boros tal-plastik u minflok tuża boros ta' ċarruta u basktijiet ta' ċarruta li jistgħu jeqgħu jintużaw. L-edizzjoni sajfija ta' din is-sena tal-kampanja Saving Our Blue ħaditna fuq numru ta' bajjiet Maltin fejn saru diversi attivitajiet edukattivi li għanqlu ħafna interess fost il-pubbliku. F'waħda mill-attivitajiet li kellna, preċiżament fil-ġnejna, ġiet rilaxxata fekruna bl-isem ta' Anna li għalkemm għaddiet minn esperjenza xejn sabiħa, issa tinsab lura tgawdi l-habitat naturali tagħha, l-ibħra tagħna. Meta tisma' l-esperjenza ta' Anna u tisma' aktar dwar il-meravilji li għandna fl-ambjent marittimu tagħna, tirrealizza kemm għandna responsabilità biex dejjem inkunu parti mis-soluzzjoni u mhux mill-problema. Għalkemm il-kampanja Saving Our Blue tas-sajf waslet fit-tmiema, ir-responsabilità tagħna li nħarsu l-ibħra tagħna tibqa' hemm. Ejja naqsu l-konsum tal-plastik li jintuża darba biss u nkunu aktar sostenibbli fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Primetime Preview qed jiġi mossal lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. Call yours. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.